ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO juru sal-aħħar ta' Mejju li għadda il-persuni qiegħda naqsu b'6.8% meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. Iċ-ċifri provduti mill-Aġenzija tax-Xogħol Jobs Plus juru li sal-aħħar ta' Mejju il-persuni qiegħda naqsu bi kważi 140 ruħ minn fuq l-ewwel parti tar-reġistru. Min-naħa l-oħra kien hemm żieda ta' 16 irruħ fil-persuni li kienu qegħdin jirreġistraw għax-xogħol fuq it-tieni parti tar-reġistru biex sal-aħħar ta' Mejju il-persuni qiegħda naqsu għal 1669. Iċ-ċifri tal-NSO juru wkoll meta mqabbel max-xahar ta' April il-qatt naqas bi kważi 80 ruħ. Imqabbel ma' Mejju tas-sena li għaddiet, iċ-ċifri juru żieda ta' 29 ruħ fil-persuni li kien ilhom jirreġistraw għax-xogħol anqas minn 21 ġimgħa. Min-naħa l-oħra kien irreġistrat tnaqqis fost dawk li kien ilhom jirreġistraw għax-xogħol għal 21 ġimgħa jew aktar. Mill-istatistika joħroġ ukoll li s-suq tax-xogħol f'Malta kompla joħloq aktar postijiet tax-xogħol għal persuni b'diżabilità. Fil-fatt sal-aħħar ta' Mejju li għadda il-persuni b'diżabilità qiegħda naqsu bi 68 oħra meta mqabbel mal-2018 biex issa niżlu għal 216. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.